Dakinhar tal-ftuħ ta' triq biżgħat safta sliema kien intqal id-dinset tkun waħda pedonali. Iżda meta l-bieraħ il-kumpanija Arriva preżentat il-programm tar-rotot il-ġodda tal-karozzi tal-linja, sar magħruf li minn triq biżgħat se jibdew jgħaddu mal-45 karozza tal-linja kuljum. B'kollox l-Arriva għandat minn rotot li fihom il-karozzi tal-linja jridu jgħaddu minn triq biżgħat. Il-gvern iżdet jibqa' jsostni li triq biżgħat se tkun magħluqa traffiku. Fist-qarrija l-gvern ikkonferma li d-deċiżjoni biex triq biżgħat ssir żona pedonali ittieħdet wara li kien iffirmat il-ftehim mal-Arriva. Skont il-gvern il-karozzi tal-linja tal-Arriva se jgħaddu minn triq biżgħazza għal perjodu temporanju. Qal iżda li biex isir aġġustament fir-rota tal-Arriva sabiex biżgħazza ma tintużax minn tal-linja se jkollu jsir xi tip ta' ħlas. B'kollox ix-xogħol li sar fi triq biżgħazza ġie swat 3/4 ta' miljun euro.